Madwar 1800 persuna ibbenefikaw minn skemi ta' Transport Malta biex traw karozzi li jħamġu anqas l-arja li ngħixu minna jew biex neħew mit-triq vetturi li kienu jagħmlu ħsara kbira lill-ambjent. Ewlenin fosthom l-iskemi tax-xiri tal-karozzi li jaħdmu bl-elettriku kemm ġodda u anke użati sissa diġà benefikaw minna aktar minn 400 ruħ. L-uffiċjal ta' Transport Malta Gilbert Aġus qal li jekk il-karozza ma tkun ġdida irid ikollha anqas minn 3 snin u anqas minn 15,000 kilometru. F'dan il-każ il-persuna tingħata qotja ta' 2,000 euro u li titlaq għal 7,000 euro f'każ ta' karozza ġdida. F'każ li wieħed jiskrappja l-karozza l-antika wkoll dan jingħata għad ta' benefiċċji oħra. Mela l-hawnhekk għandu it-taxxa ta' reġistrazzjoni hija exempt kollha. Il-liċenzja għall-ewwel 5 snin hija b'xejn, u mbagħad kull 200 euro mill-50 year il fuq, u hemmhekk mbagħad għal dik il-karozza nagħtu lura 6,000 euro. Is-sur Aġus temm jgħid li s'issa Transport Malta diġà għandha 130 charging point eżistenti inferxa madwar il-pajjiż. Transport Malta qed tagħti wkoll qotja finanzjarja għal dawk li jaqilbu l-karozza tagħhom biex taħdem bil-gass LPG u s'issa kienu 150 persuna li għamlu dan. Tkun taħli inqas fuel, jiġifieri inti l-fuel tiegħek tinsa meta timlih, tkun tittimla biss il-gass sewwa. U t-tieni benefiċċju li jekk il-liċenzja tagħha pereżempju tkun bis-CO2 tkun 120, aħna naqsu 10% tal-ammont ta' CO2, allura l-liċenzja fis-sena tonqoslok. Sabiex il-gvern inaqqas l-emissjonijiet fl-arja ta' kull sena qiegħed jestendi wkoll l-iskema tal-iskrappjar tal-karozza l-antika. Sissa għamlu użu minn din l-iskema aktar minn 1270 persuna. Is-sur Aġus spjega li lotjiet għal min iskrappja l-karozza l-antika u jixtri waħda ġdida jitilgħu sa 1,500 euro. Jekk l-emissjoni tkunu bejn 101 u 130, nagħtu lura 800 euro. Jekk il-CO2 ikun inqas minn 100, Umbat l-ammont jitla sa' 1,500. Jiġifieri skont kemm it-taxxa ta' reġistrazzjoni għal dik il-vettura, jekk pereżempju t-taxxa tkun 1,250. Umbat aħna nagħtu lura l-1,250 euro fil-free fund bħala grant imma mbagħad jiġi. Dan isir wara li Transport Malta tiċċekkja kemm ikun ħallas valur f'taxxa ta' reġistrazzjoni fuq il-karozza l-ġdida u wara toħroġ lotja permezz ta' ċekk direttament lill-klijent. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.